Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nilqawkom għal din l-Ewkaristija mqazza, inselmu wkoll il-dawk kollha li qegħdin iseguna bil-mezzi tat-telekomunikazzjoni u nirringrazzjaw il-Mulej li tagħna ġurnata oħra. Nirringrazzjaw il-Mulej li nistgħu niċċelebraw il-misteru tal-imħabba muri lilna, moti lilna fl-Ewkaristija mqazza. Nibdew billi nitolbu l-Mulej maħfra tan-nuqqasijiet tagħna biex il-qalb tagħna tkun iktar lesta li tisma' il-kelma li tistedinna għal fidi iktar profonda. Imma wkoll il-qalb tagħna li tkun lesta li tilqa' il-ġisem u d-dem ta' Kristu. L-intenzjoni ta' din il-quddisa nitolbu għar-Ruħ ħuna kelinu żammit. B'dawn l-intenzjonijiet u b'dawn ix-xewqat nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet tagħna. Waqt li ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt tmirijieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Nitolbu. Għatina o Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u bil-għemil namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħuti, hemm xi ħadd taref u għaqli fostkom mela ħajjuri bl-inġiba tajba tiegħu, emilu biħlew għaqlija. Imma jekk intom għandkom lejra u l-imrar f'qalbkom u ħsiebkom fil-ġlied, qisu li bekk ma tiftaħrux u tikdbu kontra l-verità. Dan mhux l-erf li ġej mis-sema, imma l-erf ta' din l-art, tal-ġisem u tax-xitan. Għax fejn hemm lejra u l-ġlied, hemm issib it-taqlib u kull xorta ta' ħażin. L-erf li ġej mis-sema qabel kollox hu erf safi, imbagħad hu erf li jfittex is-sliem, it-tjubija u l-ħlewwa huwa kollu ħniena u frott tajjeb, bla ma jħares lejn l-uċuħ u bla erq. Dawk li jfittxu s-sliem jiżirgħu fis-sliem u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Il-kelma tal-Mulej. Ad-duħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu il-preċetti tal-Mulej dritti u jferħu l-qalb, ngħidu. Il-preċetti tal-Mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-liġi tal-Mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-Mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx, ngħidu. Il-preċetti tal-Mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-preċetti tal-Mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-Mulej safi u jdawwa l-għajnejn, ngħidu. Il-preċetti tal-Mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-biżi tal-Mulej sinċir u jibqa' dejjem. Il-ġudizzji tal-Mulej sewwa
u msetqa għal kollox ngħidu. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Ħajkuna mill-qwa quddiemek l-infommi u ħsib qalbi. Mulej, blata tiegħi u feddej tiegħi ngħidu. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Inqumu għall-Evanġelju. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu, Pietru, Ġakbu u Ġwanni niżlu minn fuq il-muntanja u ġew ħdejn id-dixxipli l-oħra. Rawhom kotra kbira ta' nies madwarhom u xi kittieba jitlewmu magħhom. In-nies kif rawh il-koll staġbu ħafna u ġrew lejh biex isellmulu. U staqsihom fuq ix qegħdin titlewmu magħhom. U wieħed mill-kotra qallu Mgħallem, ġibtlek lill-ibni għax għandu spirtu imbikkem. U kull fejn jaħkmu jsabtu mal-art u joħroġ ir-rawa minn ħalqu. Jażżes sninu u jibbies. Qed lid-dixxipli tiegħek biex ikeċċuh minnu u ma kellhomx ħila. Għalilhom Ġesu, ja nies bla fidi, kemm sendum magħkom, kemm sendum nissapportikom. Ġibu li qudiemi u resqu li quddiemu. L-ispirtu mal-lemaħ lil Ġesu beta jħabtu l-hawn u lem bir-rawa f'ħalqu. Xi kemm ilu jagħti hekk staqsa Ġesu lil missieru. Qallu min tkunitu u sikwieġa li tefgħu fin-nar u fl-ilma biex jaqirdu. Imma int jekk tista' tagħmel xi ħaġa għenna u ħenna għalina. Qallu Ġesu, jekk tista' kollox jista' jkun għal min jemmen. Missier it-tifel minnu fih beda jgħajjed u jgħidlu jien nemmen għenni fin-nuqqas ta' fidi tiegħi. Ġesu meta ra l-kotra tiżdied għeddet bl-aħrax lill-ispirtu ħażin u qallu, ja spirtu mbikka mutrux jien nordnalek, oħroġ minnu u la terġax tidħol fih qatt tiżjed. U fil-waqt li qabad jixer u jħabtu ħafna, ħareġ minnu u t-tifel inxteħet għal mejjet. Hekk li l-kotra tan-nies bdiet tgħid miet. Imma Ġesu qabdu minn idu u qajmu u waqaf fuq saqajh. Meta mbagħad Ġesu reġa' daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsewh rasu u rashom għaliex ma rnexxinniex inkeċċuh? Qalilhom, spirtu bħal dak ma jista' jitkeċċa b'xejn ħlief bit-talb. Il-kelma tal-mulej. Ħsieb ċkejken tal-Vanġelu l-aħwa nixtieq nieħdu mill-kelma ir-risposta tal-missier. Missier taħt id-batija li jara ibnu kif jarah. Dawk il-ġenituri li għaddejjin minn esperjenzi fejn għandhom uliedhom bil-mart jafu xi ġifieri ħafna iktar minni. Jiena nemmen qallu, għejni fin-nuqqas ta' fidi tiegħi. Jekk aħna l-esperjenza turina li l-fidi hija li aħna nintelqu f'idejn il-mulej, anke meta nintelqu fih u nafu li jusajjenna, dejjem inġorru r-reżistenza umana tagħna. Jekk il-fidi hija relazzjoni ta' mħabba ma' Ġesu, dik ir-relazzjoni tintlab dejjem bejn il-konvinzjoni u id-dubju, id-dubju u l-konvinzjoni, u nibqgħu mixjin dawn iż-żewġ elementi.
Għalhekk ir-risposta tal-missier hija r-risposta tiegħek tagħna llum. Mulej jiena nemmen fik jiena naf li jint li bentalla, però inni ħalli ma ninqatax lura, ħalli ma nħalli l-ebda spirtu ħażin ibedni minnek. Allura t-talb x'inhu it-talb? It-talb mhux li ngħidu kliem nirrepetuh, it-talb huwa meta l-qalb tiegħi tistrieħ, titkellem ma' Ġesu u tistrieħ iktar tisma' lil Ġesu ikellima. It-talb huwa dialogu. Nitolbu l-mulejjenna ħalli l-fidi tagħna ngħixuha dejjem bħala relazzjoni ta' mħabba, ta' kelma li nagħtu lil Ġesu imma wkoll ta' kelma li Ġesu jagħti lilna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Alla jilqa' t-talb ta' dawk li għandhom qalb umli, ta' dawk li qegħdin ibatu, ta' dawk li għaddejjin minn esperjenzi ta' sofferenza. Inresqu qudiemu dak li hemm fil-qalb tagħna, speċjalment ta' dawk fostna li huma muġuwa u b'fidi kbira ngħidulu żur mulej il-poplu tiegħek. Żur mulej. Għall-Knisja għamel li l-midinbin jersqu lejja bil-fiduċja biex jerġgħu jitħabbu miegħek u maħuthom il-bnedmin l-oħra nitolbu żur mulej il-poplu tiegħek. Għal dawk li jmexxuna tħallihom qatt nieqsa mill-erf u l-għaqal li jint tagħti lil min ifittex is-sewwa nitolbu żur mulej il-poplu tiegħek. Għat-tfal li m'għandhomx l-imħabba tal-ġenituri tagħhom, għatihom li jsibu f'min jieħu ħsiebhom l-imħabba li jint għandek lejn uliedek nitolbu żur mulej il-poplu tiegħek. Għalina li nemnu, għatina li ngħinu lil dawk ħutna li huma fid-dubju, fin-nuqqas ta' fidi li għaddejjin minn xi problemi, diffikultà biex jersqu lejk u jintelqu fil-ħniena kbira tiegħek nitolbu żur mulej. Nitolbu għal ħutna l-emigranti li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni sabiex il-mulej jbierek lilhom il-familji tagħhom, mod partikolari lil dawk li għaddejjin minn mumenti ta' diffikultà, ta' prova u ta' dbatija nitolbu żur mulej il-poplu tiegħek. U Alla ħalliq li fil-erf tiegħek bla qiesa għamilt kollox tajjeb, għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek li jġeddet kollox sabiex bibnek Ġesu Kristu Sidna nfaħruk u nroddulek ħajr issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tagħna u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna. U fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sakrifiċċju li sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna.
المولي معكم. نرفع قلوبنا لفوق، نزو حاير للمولي الله تانا. سوى أشيرق تسيو مولاي مصير قديس الله تديم لتستكلش. طيب وتجيت السالفاتيوني تانا لديم وكل مكين نردو لك حاير. قالش انت بابنك العزيز جسو بحال ما عجبك تحلق البنيدم هيك كل في تيبتيك ريت تجدو. قالك تسيو يستحقلك ليحليق كله يقدوك، المفديين كله يفهروك، والقديسين تيك يباركوك على نية. واحنا وكل ما الانجلي كلها تيك انفهروا فرحانة وبلايدة وقت اللي انتنوا لك قديس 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 مولاي الله تلازرشت اسمه الارض مملية بالجلوريا تيك. وصلنا في لولي تسمويت مبيرك من جاي في سم المولاي. وصلنا في لولي تسمويت. قديس تساو انت مولاي، انت العين تاكل قدسية. قدس عليك نطلبوك داون لوفرت بالبركة الاسبيرتو تيك باش يصيروا علينا الجسم والدم تسيدنا جسو كريستو. لمتى كين سريناتا باش من رايهباتي هالهوبس رد الهاير قسم تالد الشيب لتياو وقال خودوا وكولوا الكل من دان عش دان هو جسمي ليناتا عليكم. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu wixorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u raddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jina nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, ma' San Ġwan Bosco u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u kif ridna wkoll nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smew jitqaddes ismek, tiġi saltnatik li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dlubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib isleħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, fil-familji tagħna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek, inħallilkom islim, natikom islim tijaj, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatija islim u laqda li jintrit fija jint li teħx bis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Naddu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla. Nitneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla nitneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla nitneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħaj, bil-mewtijek kifrit minnek il-missir u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddistijek eħlisti meħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tijek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu Ġesu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenni naħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistaqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi fdej selma waħda ruħi tkun infejqa. Ġisem id-dem ta' Kristi ħansu. Nitolbuk o Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċivejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Ngħidu 3 slima u qaddisa d-nur ta' Marija qabel il-barka finali. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u bqgħu dejjem fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil-Alla. Lodwa tajba l-kulħadd.